Hemm stuffat u hemm stuffat kif inħobb nagħmlu jien. Stuffat tal-laħam għall-aknur. Ftit żejt ġol-borma u sa nsajru l-laħam sakemm jew ftit kulur minn kull naħa. Fl-istess borma fejn għandna tomit tal-laħam ħansajru l-bacon u nkombru bit-tewm, basal u t-sunnarija. Il-laħam reġa' se jerġgħu l-borma, ħanżidu ftit qiegħ, ftit konserva u naqrin bit aħmar tajjeb ukoll. U issa ma' 700 ml misħun ħanżidu l-knor beef stock pot u l-knor herb infusion pot. Lat fuq il-borma u nkomplu sajru stuffa ġol forn wara siegħu nofs inżidu l-faqqieħ il-basal tal-pickles u nkomplu sajru għal sija. Stuffat tal-laħam għal aknor minn ġol forn u dritt tal-fuq il-mejda. Faċli le?